Skont numru ta' akademiċi, ir-riforma fl-edukazzjoni post-sekondarja proposta mill-Metzek saret mingħajr konsultazzjoni, riforma li ser iddajjef il-ħiliet fil-Malti u l-Ingliż. Fi-stqarrija, l-akademiċi fakru li l-proposta tal-Gvern tisħaq li hemm bżonn bidla sabiex l-istudenti jiksbu l-ħiliet li jeħtieġu f'soċjetà li tagħmel parti minn soċjetà Ewropea. Iżda din ir-riforma tagħmel proprju bil-maqlub. Bosta studenti se jiġu mċaħda mhux biss mill-kitba imma anke mit-tagħlim tal-letteratura taż-żewġ lingwi uffiċjali ta' pajjiżna. Kontra dak li qed jipproponi l-Metzek fil-bqija tal-Ewropa, il-letteratura hija komponent fundamentali fl-edukazzjoni. L-istqarrija tfakkar li ħafna inqas studenti qed jitgħallmu l-Malti jew l-Ingliż f'livell xieraq u dan ikompli jfaqqar il-livell tal-lingwi. Filwaqt li l-Metzek qed jimponi li l-istudenti jistudjaw lingwa barranija b'mod obbligatorju, tard ħafna fl-edukazzjoni tagħhom. Fl-istqarrija il-Metzek qed tintalab tirrevedi b'mod li din il-proposta ta' riforma billi tibda konsultazzjoni serja li twassal biex nofru lill-istudenti f'pajjiżna edukazzjoni li tagħmilhom ċittadini u ħaddiema Maltin u Ewropej.